Fl-isfond tad-dibattitu jaħraq li għaddej bħalissa f'pajjiżna dwar il-ftuħ tal-iskejjel, Net News tkellem ma' rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella u l-Prinċipal tal-MCAST Joaquim James Calleja dwar il-ftuħ ta' dawn iż-żewġ istituzzjonijiet. Alfred Vella spjega ma' Net News li l-Università se tkun qed timxi skont kif tkun qed tiżviluppa s-sitwazzjoni. L-Università ħatkun qed tħares lejn dak li qiegħed jiġri madwarha, jiġifieri nazzjonalment, u jekk ikun hemm xi tibdil li jimplika jew li jagħmel essenzjali u kruċjali illi kollox isir online, naturalment se jkun hemm dik il-moviment ukoll. Ġifieri xejn ma huwa cast in stone li labdejna hekk se nkomplu hekk jiġri ma tarax. Il-Professur Vella spjega li huwa importanti li l-istudenti tal-ewwel sena ikollhom ċans jiltaqgħu fiżikament. Huwa naħseb of the essence illi il-freshers ikollhom ċans b'mod forsi mhux totali imma żgur parzjali li ikollhom kuntatt soċjali bejniethom. U qal li r-riski se jkunu hemm dejjem. Riski qegħdin hemm bħalma hemm meta jmorru l-Knisja, iva. Forsi l-iktar approċċ normali li ħanamlu. Kieku l-approċċ normali ftaħna l-kulħadd mhux qed insemmu social distancing, mhux qed insemmu affarijiet oħrajn. Minħati hawn il-Prinċipal tal-MCAST Joaquim James Calleja qal li l-għażla dwar jekk il-lezzjonijiet tat-teorija u se jsiru online jew le qed titħalla f'idejn il-letturi. Jekk il-lettur jixtieq jien ngħidu għandna klassijiet żgħar pereżempju 7 jew 10 studenti u dawna juru x-xewqa li fi klassi kbira li tes anki 20 bid-distanzi jixtiequ jintgħu jagħmlu il-lezzjoni teoretika hemmhekk. Jiena nista' nintervjeni u ngħid le bil-forsi tissir online. Nħalli l-għażla iva f'idejn il-professjonalità tar-rettur tal-lettur u tad-direttur. Kemm l-Università kif ukoll l-MCAST jiftħu l-bibien tagħhom għas-sena akkademika fil-jiem li ġejjin.